se jġibu xogħol ta' valur miżjud, xogħol li jħallas aktar. Hija din l-ewwel reazzjoni ta' Joe Farrugia, id-Direttur Ġenerali tal-Malta Employers Association, meta kienet jitkellem dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li joħloq 10 setturi ġodda tal-ekonomija b'investiment ta' biljun euro. Illi il-Partit Nazzjonalista qiegħed jara illi l-ekonomija hemm bżonn titrasforma ruħha huwa importanti ħafna. Għax dik hija ħaġa li anke aħna bħala assoċjazzjoni ta' min ħaddem ilna ntambru fuqha. Il-bżonn mhux biss illi n-nies jaħdmu, imma illi n-nies itejbu il-qagħda tagħhom, is-sitwazzjoni tagħhom permezz li jkun hawn xogħol ta' valur miżjud aktar. Il-Partit Nazzjonalista lest jimbotta l-qudiem investimenti bbażati fuq servizzi ta' compliance u due diligence, manifattura avvanzata u speċjalizzata magħrufa wkoll bħala robotika, it-3D printing, l-e-sports, il-produzzjoni ta' video games u l-metaverse li għal din il-proposta Joe Farrugia kellu kliem ta' tifħir. Il-metaverse. Jekk wieħed jara x'qed jgħidu awtoritajiet bħal Bloomberg daw qed jantiċipaw li di ħatkun ħajkun qasam li jista' jwassal għal 800 biljun euro madwar id-dinja u li jixtraw il-kobor ta' din it-tip ta' industrija. U naħseb illi Malta għandha tkun parti minnha u li dak jista' jkun qasam li jista' jikber f'Malta. Id-Direttur Ġenerali tal-MEA saħaq fuq l-importanza li ninvestu fin-nies u bekk inkunu qed ngħinu l-ambjent ta' pajjiżna u mhux noħonquh u stqarr li wasal iż-żmien li nippjanaw, nirfinaw u nfittxu aktar niċeċ li jistgħu jidħlu fl-ekonomija ta' pajjiżna. Kif il-fatt qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista meta fost l-oħrajn qed jipproponi li tissaħħaħ l-industrija tal-isport fl-aspett mediku u turistiku, it-tisħiħ tal-enerġija permezz tal-optimization tal-użu tal-enerġija fil-kumpaniji u l-ħolqien ta' intrapriżi soċjali u l-intelligenza artifiċjali. L-applikazzjoni ta' intelligenza artifiċjali. Dak hemmhekk għandek qasam speċjalizzat illi Malta tista' tikkompeti fih. Tista' tikkompeti fih jekk ikollha strateġija illi ma' din il-viżjoni mbagħad ikollok l-iżvilupp tar-riżors uman illi huwa neċessarju immens sabiex aħna nkunu nistgħu neħtlu u nikkompetu b'dawn oqsma. Joe Farrugia qal li din il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista toffri xi ħaġa fit-tul ekonomija mibnija fuq kwalità u mhux kwantità. Xogħol ta' valur miżjud fih innifsu qegħdin ngħidu xogħol illi ħallas iktar. Allura fl-aħħar mill-aħħar ħajħalli aktar flus f'idej in-nies u għandhom joffru opportunitajiet ta' xogħol ta' kwalità għal ħafna Maltin għax wara kollox aħna ma nistgħux nibqgħu niddependu għall-iżvilupp tagħna mill-importazzjoni tan-nies, irdu niġġeneraw in-nistana. Jekk ħajkollna bżonn esperti f'dar qasam ma rridx nara esperti li ġejjin minn partijiet oħrajn tal-Ewropa jew partijiet oħrajn tad-dinja, imma rrid tkun hemm sinerġija ma' istituzzjonijiet edukattivi, ma' l-employers, ma' min jinvesti sabiex dawn il-ħsibijiet isaħħu u bekk allura jgawdu kulħadd, jgawdu l-intrapriżi, però jgawdu ħafna il-familji, il-ħaddiema u l-familji tagħhom. Din l-ewwel proposta b'viżjoni li ħabbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista se tkun qed toħloq ħafna ġid li jista' jitqassam mal-poplu Malti wawċi. Mhux biss, dan l-investiment fl-ekonomija ta' pajjiżna b'garanzija se joħloq eluf kbar ta' impjiegi ġodda ta' kwalità u li jrendu paga b'saħħitha.